Nixtilkom attenzjoni għal kif spiċċa l-ktib tiegħu il-profeta Mikea. Mikea li ħabbar ukoll fejn kellu jitwieled Ġesu Kristu f'Betlehem Efrata. M'intix li żar fost il-bliet ta' Ġuda x'minnek se joħroġ li mexxej li jira il-poplu ta' Iżrael. Mexxej li l-jiem tiegħu huma mill-jiem tal-eternità. Nahum imbagħad itemm il-ktib tiegħu billi jgħid dawn il-preċiżi kelmiet. Minu Alla bħalek li neħħi l-ħażen u jaħfer id-dnub lil-fdal ta' wirtu. Ma jżommx għadbu għal dejjem għax hu jitaxxaq bil-ħniena. U jerġa' jkollu ħniena minna u jaffeċ taħt rijlejh ħtijietna. Iva, intwaddab f'il-baħar dnubietom kollha. Intur il-fedeltà tiegħek lil Ġakob, il-ħniena tiegħek l-Abraham bħalma ħlift il-missirijietna minn jiem il-qedem. Il-profeta qed jitaxxaq f'Alla illi huwa Alla li jaħfer, Alla illi jikkanċella il-dejn tagħna miegħu u jgħid min Alla bħalek, m'hemmx Alla bħalu. L-allat l-oħra kollha allat foloz, allat li vvintom il-bniedem fil-ribelljoni tiegħu kontra Alla, però iva hemm dan Alla li ta' bilħaq jeżisti, li huwa l-alfa u l-omega ta' kull ma hu, illi miegħu għandna x'naqsmu. U għal Mikea u Alla illi jitaxxa fil-ħniena, fil-ħesed, loving kindness. Hija mħabba minn qalb tajba. U jerġa' jkollu ħniena minna u jaffeċ taħt rijlejh ħtijietna. Alla kellu jidħol jagħti din il-weda tal-maħfra il għaliex kien hu nnifsu li mill-bidu miż-żernieq tal-umanità ħalef illi jidħol f'taqbida, jidħol fi gwerra qalila kontra l-ħażen. Lill-mara appena dimbu għalilha illi hu jisħaqlek anqal mibeda bejnek u bejn mara bejn nislek u nisilha u jisħaqlek u jisħaqlu qarqubu imma hu jisħaqlu rasu. Ġibqa Alla huwa gwerrier illi l-ħażen mhux sempliċement taħalli għaddej. Il-ħażen Alla jittratta miegħu jew billi jkastigaħ fl-infern għall-eternità jew inkella billi jaħfru permezz tal-Kalvarju. U għalhekk Mikea seta' jgħid dal-kliem miet ta' snin qabel ma twieled Ġesu Kristu għax Alla li jaf iż-żmien u l-eternità jaf illi ċertament kellu iseħħ dan is-sakrifiċċju illi fuqu qegħdin nitkellmu. U għalhekk il-maħfra il-profeta seta' jgħid li hija reali għaliex is-sakrifiċċju ta' Kristu kien ukoll retrospettiv. Ġesu m'għamilx is-sakrifiċċju għal nies li kellhom jgħixu fi żmienu u warajh, imma wkoll għal nies li jgħixu qablu. Għal dawk kollha minn fost l-umanità li jdawru l-ħarsa ta' qalbhom lejh jafdaw fih. Jistgħu jgħidu iva int twaddab f'qiegħ il-baħar dnubietom kollha. Huwa tajjeb u sabiħ u xieraq illi kull darba niltaqgħu fl-ewwel jum tal-ġimgħa niċċelebraw bejnietna fil-preżenza t'Alla din il-lotja tiegħu, lotja li ma titfissirx bil-kliem. Il-fatt li Alla tagħna l-ibnu u Ġesu nnifsu jridna li niftakru fih bħala persuna, fih bħala Salvatur, fih bħala s-sit tagħna, fih bħala r-ras tagħna, fih bħala s-sommu saċerdot tagħna, fih bħala l-profeta l-kbir tagħna, fih li hu kollox għalina. Allura jew meta nieħdu sehem naċċertaw ruħna li qegħdin nieħdu sehem bil-fidi. Li għalkemm ma rajniex nafu li huwa Salvatur potenti, Salvatur li qed jirrappreżentana fis-smawiet jinterċidi għalina sabiex dak li huwa mibdi fina attwalment ikun mitmum sal-jum meta mbagħad narawh wiċċ imwiċċ u nifirħu u nitennew fil-preżenza tiegħu. Amen.